jina sex and relationship therapist to nitkellmu ħafna fuq is-sess kemm importanti nitkellmu bħala koppja. Iktar ma nitlaqa ma' koppji però iktar ninduna li hemm suġġetti oħrajn li huma tabu għall-flus, bħall-mewt, bħall-reliġjoni. U allura qed niltaqa' ma' nies huma spirt fil-qasam tagħhom bħal ma jgħidu Dr. Corazon Mizzi biex nitkellmu fuq dal-każ it-testament. Ġieli kun għand klienti tiegħi, kun niċċajta mal-impjegati u ġieli anke mal-klient stess, u ma li tiċċajta fuq il-paga, fuq kemm għandu flus, persuna, taraħ su jinġibed. Il-flus huwa faċċata oħra ta' relazzjoni nara jiena sewwa. Immaġina jien qed fuq Tinder u ltqajt ma' din mara fuq Tinder u rajt xi ritratt tagħha jew tnej għamilt swipe right ifisser li jogħġbitni, imma ċċejjajna u bdejna nitkellem. Għamilna ġimgħa 15 nitkellmu u fl-aħħar qedna hija niltaqa'. Immur biex niltaqa' magħha u xi niltaqa' ninduna li hija mara li tuża s-siġu tar-roti l-wiċċa. Ma ġeneralment meta tibda tikber tibda taħseb li xi darba jista' jkun li tiġi nies. Jew meta tiġi xi marda bħal din, tiskanta kemm kien hemm nies. Nirrealizzaw li iqara nista' mmut jiena. Dan appuntu għalfejn qed nagħmel dat topic għalfejn għax jien nemmen li il-mewt nippruvaw nevitawha mhux biss il-mewt fiżika, manka d-diskursata dwar il-mewt nippruvaw nevitawha kemm jista' jkun. Imma mbagħad jiġu affarijiet f'ħajjitna bħal funeral ta' xi ħadd, bħal marda bħal ma tnejxu bħalissa, jew inkella l-anzjanità, li ġġibna u ċ-ċinwiċ mal-mewt. Għandhom jiżewġu fil-Knisja meta għandek xi ħadd li ma jemminx. Aħna ngħidlek għax x'jiġri, jekk jiena sempliċement ngħid marriġ għax mhux suppost, għandek ċertu inflessibilità li kultant ma tafx għalfejn. Ma tafx li ma limiti anka jista' tista' tasala li jom, ifem, hemm ċertu boundaries, jiena jitem billi, issa jiena minix l-espert dan il-kamp ovvjament, għax jiena ċelebi minix miżewġ, imma bejn l-appetizer u l-main course hemm ħafna differenza, jiġifieri ikun hemm min imma jaħseb li no expression of affection even on the physical level is allowable. U naħseb li hemmhekk allura dik ukoll toħloq tensjoni mhux neċessarja fuq il ċipi taħħa huwa dritt tal-għażla. Issa hekk il-persuna trid ikollha deċiżjoni u tieħu deċiżjoni ħażina. Persuna li m'għandix disabilità. Ġieli tieħu deċiżjoni inti u jiena, ġieli ħadna deċiżjoni ħsiena. Jiġifieri għalfejn persuna b'raqas intellettwali poġġu ġo bozza għax jista' jkun ħadha deċiżjoni ħażina u tiġi abbużata. Jiġifieri irridu noqogħdu naqra. Attenti kif nitrattaw is-suġġett, għax inkella again ikun qed noħolqu tabu aħna li. Imma ħana ngħidlek, inti tajtek għax ukoll taħdem dal-qasam. Jiena jien naħdem ma' koppji fejn anke jekk iżid qed żewġ kilos jew iżid żewġ kilos ma jsibuhiex possibbli jgħidu għal xulxin. Iksu kultant jien nistaqsi għax kultant tisma' nies jgħidulek dak ma jemminx isma' żgur tibqa miegħu, żgur tagħmel sens se tkun miegħu. Jien kultant nistaqsi ngħid meta nitkellmu fuq il-valuri, għax ħafna mill-affarijiet li nitkellmu fuqhom meta jidħol kattoliċiżmu jew reliġjoni hija wkoll il-valuri. Aħna nitkellmek biex anke nitkellmu fuq it-tfal mbagħad għandna tfal. Aħna meta ngħidu ħajt rabbew minn għateru minn xi ħadd li ma jemminx minn qegħdin ngħidu li da jiġifieri xejn mhux xejn. Allura jekk inti tara koppja li huma żewġin u qed tħoss xorta li hemm xi tip ta' pressure, x'jiġi mbagħad? Għandek raġun, hija xi ħaġa li m'għandix kontroll fuqha.